Waħda mill-aktar temi diskussi fl-elezzjoni presidenzjali tal-Istati Uniti f'Novembru li ġej hija s-saħħa tal-President Amerikan Joe Biden li sa issa du l-kandidat tad-Demokratiċi għal din l-elezzjoni. Biden ġie elett fl-2020 u qed iservi l-ewwel terminu tiegħu. Madankollu wara bosta prestazzjonijiet tal-livell baxx f'dibattiti, intervisti u konferenzi tal-aħbarijiet, bosta qed jitolbu li Biden jirtira mit-tellieqa għall-elezzjoni li ġejja. Dealing with everything we have to do with, look, if we finally beat Medicare. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. Ma' TVM News, Brandon Zarafa li segwi minn qrib l-elezzjoni Amerikana qal li minkejja li Joe Biden rebaħ dawk imsejħa bħala primaries, il-kandidat jiġi konfermat uffiċjalment fil-Konvenzjoni tad-Demokratiċi aktar tard dan ix-xahar. Għalhekk Biden għadu fiċ-ċans illi jinbidel. Għandek nies illi qegħdin jargumentaw illi l-kandidat demokratiku m'għandux ikun il-President attwali Joe Biden. Tista' ssir di iva tista' ssir, għaliex tista' ssir għaliex uffiċjalment il-kandidat jintgħażel fil-konvenzjoni tal-Partit Demokratiku. Jiġifieri għalkemm nistgħu ngħidu li l-primaries rebaħhom Joe Biden, il-kandidat jiġi konfermat fil-konvenzjoni. Dr. Zarafa qal iżda li minkejja dan hemm numru ta' sfidi. Hemm numru ta' challenges. L-ewwel waħda hija min ser jieħu post Joe Biden. It-tieni waħda hija jekk hux ħajkollok konvenzjoni kontestata, jiġifieri ikollok iżjed minn persuna waħda li tittimla il-vojt illi ħalla Biden, u t-tielet waħda hija ovvjament illi dan rebaħ il-primaries u qed jinsisti illi għandu jibqa' hemm. Spjega li fil-konvenzjoni anke jekk Biden ma jkunx sfidat u jkun qed itellaq waħdu, id-delegati li jivvutaw jistgħu jiktbu isem huma ta' min jixtiequ li jkun il-kandidat tagħhom. Allura anke jekk dan ikun waħdu mhux neċessarjament ifisser li hu se jkun il-kandidat ta' Demokratiċi illi f'Novembru li ġej mistenni jtellaq kontra l-ex-President Donald Trump. Fl-aħħar nett tem jispjega li l-elezzjoni fl-Istati Uniti ma tintrebaħx mill-vot popolari iżda mill-Electoral College bil-kandidat li jikseb l-aktar stati jiġi dikjarat rebbieħ u għalhekk il-President tal-Istati Uniti għall-4 snin ta' wara.